Għal sena oħra qed tiġi organizzata l-ġimgħa dedikata għan negozji żgħar u medji, attività li issa saret appuntament annwali biex in-negozji jsiru jafu aħjar dwar l-għajnuna offruta lilhom, kif ukoll mezz biex ikunu attirati aktar nies lejn id-dinja tan-negozju. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza tal-Kunsill Konsultattiv tal-Intrapriża, il-Ministru Chris Cardona saħaq kif għal din is-sena se jkun hemm opportunitajiet lill organizzazzjonijiet indipendenti biex jażlu huma it-temi li jaħsbu li huma ta' importanza lin-negozji li jirrappreżentaw. Il-Ministru qal ukoll li din il-ġimgħa dedikata għan-negozji żgħar u medji fil-verità tista' tiġi deskritta bħala xahar minħabba l-ammont kbir ta' attivitajiet li se jkunu qed jiġu organizzati. Mawan News huwa saħaq dwar l-importanza li n-negozji żgħar u medji għandhom fl-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Hija ġimgħa illi tkun organizzata madwar l-Unjoni Ewropea kollha u wkoll aħna naħtfu l-okkażjoni biex insibu niċeċ fis-swieq tagħna niche markets ġifieri li permezz tagħhom ikunu nistgħu naddu iżjed informazzjoni lill-intrapriża Maltija biex tkun iżjed kompetittiva. Dan il-programm ta' attivitajiet se jkun qed jinvolvi wkoll seminars min-naħa tal-Kamra Negozji Żgħar u Medji, il-Kamra tal-Kummerċ Awċija, kif ukoll l-Assoċjazzjoni għan-Negozji tal-Familja dwar suġġetti diversi li jolqtu lis-setturi tagħhom. Staqsejna lill-Ministru Cardona dwar li ma temi ħajjingħataw enfasi matul dan ix-xahar ta' attivitajiet. Pereżempju ħanafsu ħafna fuq dak li għandu x'aqsam ma' digitization, ġifieri kif nistgħu n-negozji nagħmluhom aktar digital friendly, iktar prattikanti ma' dak li jkun qed jiġri fil-ekonomija diġitali, sabiex nassiguraw li l-kompetizzjoni tagħhom ma tkunx biss lokalment imma jkollhom ukoll il-possibilità li jidħlu fis-swieq internazzjonali.